Niggarantixxi li pajjiżna għandu futur sabiħ quddiemu determinati li nżomm lil Malta fost l-aqwa fl-Ewropa. Hekk stqarr il-Prim Ministru Lawrence Gonzi meta l-ħamis filgħaxija ħasem f'laqgħa oħra taħt it-tinda bit-tema Intu l-Prim Ministru, fejn Lawrence Gonzi ġie intervistat mill-preżentatur Joseph Bonello. Waqt il-laqgħa li tmexxiet minn Jean-Claude Mikallef, il-Prim Ministru fakkar f'pajjiżi illi sa ftit snin ilu kienu b'saħħithom u li llum spiċċaw jittalbu għal bailout. Iżda Malta bil-finanzi fis-sod kienet kapaċi żżid iċ-Children's Allowance u għajnuniet oħra lil minu tassew fil-bżonn. Jien nixtieq nara għal dal-poplu tagħna jagħmel kuraġġ għall-futur, nixtieq nara għal dal-poplu tagħna jara l-futur tagħna bħala futur sabiħ. Jekk nieqpaw bil-għaqal u nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet li l-għaqal jurina, allura nista' niggarantilkom pajjiżna għandu futur sabiħ u verament futur fis-sod. Lawrence Gonzi fakkar fi żmien meta l-Labor kien kisser il-finanzi ta' pajjiżna b'deċiżjonijiet ħżiena wara l-1996. Fakru f'daw il-lista ta' 33 taxxa li kienu daħlu inkluż taxxi li jolqtu l-iktar affarijiet viċini għalina. Kontrarju għal dan, ir-riżultati tal-Partit Nazzjonalista jitkellmu weħedhom. L-għaqal, il-prudenza, il nkunu għaqlin fid-deċiżjonijiet tagħna u jekk nagħmlu hekk u kif għamilna f'dal 5 snin li għaddew, allura ħbib tiegħi, il-futur jkun fis-sod għax il-finanzi ta' pajjiżna jkunu fis-sod u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista huwa ċar, il-finanzi fis-sod jiġu biss jekk ikun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Fil-Ħamrun Lawrence Gonzi fakkar fl-investiment kbir li jagħmel fl-aħħar snin Gvern Nazzjonalista fejn tidħol l-edukazzjoni taż-żgħażagħ. F'daw il-5 snin li għaddew, 20,000 żagħżugħ u żagħżugħa iggradwaw mill-MCAS, mill-Università, mill-ITS, mis-sistema edukattiva tagħna. Iggradwaw b'xejn, ma ħallsux solt, tajnihom stipendju. Minn fejn? Mill-finanzi fis-sod. U jekk ikunu fis-sod, allura da kollu jkompli jikber bit-tiegħi. Meta mistoqsi dwar ir-rating li ngħatat Malta minn Standard & Poor's din il-ġimgħa, il-Prim Ministru tkellem b'mod konvinċenti u saħaq illi ir-rating jerġa' jitla' la darba jgħaddi l-baġit wara l-elezzjoni. Jiena fiduċjuż, ċert anzi, jiġi d-9 ta' Marzu, wara d-9 ta' Marzu jitla' gvern, il-gvern jgħaddi l-baġit u immedjatament d-diffikultà li qamet għall-Standard & Poor's tispiċċa u jiena ċert li nerġgħu niġu upgraded għalli konna. Fil-Ħamrun tkellem ukoll Alex Mangioni li huwa konsulent finanzjarju li minnaħa tiegħu qal li hemm bżonn li l-pajjiż jibqa' preparat għal kull sfida li tista' tiġi fuqu. Intervent ieħor sar mill-opinjonista Austin Sammuti li spjega kif Malta iffaċċjat bl-aqwa mod il-kriżi finanzjarja minħabba l-għaqal tal-poplu kollu u l-mod kif mexxa il-gvern. Sa dan it-tant, wara din l-attività, il-Prim Ministru mar fid-dar tal-eks segretarju parlamentari u eks deputat nazzjonalista Antoine Mifsud Bonnici, politiku ħamrunisi li Lawrence Gonzi irrefera għalih bħala modell ta' persuna li fih wieħed jara xi tfisser verament taħdem fil-politika b'risq in-nies.